B'investiment ta' 320,000 euro se tiġi rreġenerata dar mitluqa fis-Siġġiewi sabiex fiha tilqa' tfal b'diżabilità bejn 5 snin u l-14-il sena, b'mod partikolari dawk li għandhom l-awtiżmu. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Insaħħu lil ħaddiem fejn fiha ġie spjegat li f'din id-dar li se titmexxa mill-Aġenzija Support se toffri spazju lil dawn it-tfal sabiex jintegraw ma' tfal oħra u jsegwu programmi skont il-bżonnijiet u x-xewqat tagħhom. Dan fil-waqt li se jiġu mejjuna l-qraba u lil dawk li jieħdu ħsieb il-persuni b'diżabilità sabiex ikollhom ħin li fih ikunu jistgħu jistrieħu jew inkella minħabba sitwazzjonijiet ta' emerġenza. Waqt żjara fuq il-post, mart il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela qalet li permezz ta' dan il-proġett se jservi ta' spalla għal familji bit-tfal b'awtiżmu. L-ewwel se tkun qed toffri respite fejn il-ġenituri tal-tfal b'awtiżmu jkunu jistgħu jsibu ħin ta' mistrieħ tagħhom u t-tieni il-tfal b'awtiżmu se jkunu jistgħu jintegraw ma' tfal oħrajn u allura se nkunu qegħdin ngħinuhom biex jiksbu wkoll l-indipendenza tagħhom. Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodrik Galdes spjega kif il-viżjoni għall-akkomodazzjoni f'pajjiżna qed tindirizza kemm l-isfidi tad-djar abbandunati u dik tad-djar speċjalizzati għal nies vulnerabbli. Proġetti bħal dawn huma bżonjużi għal pajjiż imma wkoll qed inżidu mal-faċilitajiet li dan il-Gvern ħadem biex ikun hawn fil-pajjiż ukoll. U għaldaqstant dar fil-komunità ta' Siġġiewi fil-qalba tar-raħal ta' Siġġiewi se tkun qed toffri wkoll għajnuna speċjali u akkomodazzjoni speċjali lil dawn in-nies. Il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Ġulja Farrugia Portelli qalet li din il-binja se sservi bħala ċentru ta' mistrieħ anke għal ġenituri u għal dawk li jieħdu ħsieb persuni b'diżabilità. Nemmen dan il-proġett se jkun qed jagħti respite soljif lil ġenituri ta' tfal b'awtiżmu li jkun sever għal daqstant soċjetà li tkun aktar ġusta, soċjetà aktar ħanina. Il-faċilitajiet ta' din id-dar se jkunu qed jipprovdu spazju modern, speċjalizzat u attrezzat għal dawn it-tfal fosthom ukoll b'tamir ta' teknoloġija assistiva. Barra minn hekk is-support workers se jkunu f'din id-dar fuq bażi ta' 24 siegħa kuljum u servizz ta' respite mhux se jkun qed jinkludi biss l-aspett terapeutiku iżda wkoll attivitajiet soċjali u wkoll programmi maħsuba biex itejbu l-abbiltajiet tat-tfal.